f'nofs il-lej, fil-palazz fejn naħdmu u ġrat waħda tinkiter li gerxet il-kolla, sa anka lil-pejxu. Is-sinjura qamet ħanxar għax l-istatwa li kellha għebet. Ir-rid sartu antika u rid tal-familja qalet. Jien ma nafx tarala. Tixxammu, rata mqaret. Kontet ngħidilkom, għax dil-koka qasmet li qalbi bir-riħa. Anka Bertu l-porter sparixxa. Fejn maru ġej lura jien ma nafx u kolli nammetti għalhekk għandi naqadiqa. Insomma, tkunu law, għaddu, niftuħ dejjem il-bib, kif tkunu magħna naqraw xi ktieb. Skur tixbaħ il xi ħadd nafu u qed iberren dal-ħsieb ġa moħħi, qaset ikun nista' norqod ta' dik l-istatwa tixbaħ lil xi ħadd. Żgur tinxebbu ma' xatt kull darba ngħaddi minn ħdejha nibqa' ċassata. U hekk stirat, pulit, hekk qisu jiġbidni. Imma tgħid ma' min hu. Ħarja mara ħanaqra ktieb qabel ma tiġi u tgħidli fejn hu xogħolok doq il-pjanu, ħanaqraw għax hekk. Dejjem nikkalma jien. Il-mappa tan-nanna. Darba waħda, in-nanna ta' jiena dendlet mappa tad-dinja fil-kamra tagħha. Kien fiha nies, annimali, djar u oġġetti. Kollha differenti. Din il-mappa tieħdok fejn trid, qaltilha n-nanna. Kemm għandi memorji sbieħ. Kull ma trid tagħmel u li tala' għajnejk u tmiss post fuq il-mappa, qaltilha n-nanna. Jiena kienet tifla avventuruża. Tgħid veru dak li qalet in-nanna, bdiet tistaqsi. Int taħseb Lopsi? Ma se tintlef xejn billi tipprova, qaltilha Lopsi li kienet fenka kurjuża ħafna. Mela tlaqna, qalet jiena. Jiena appuntat lejn l-Afrika. Fix! Il-mappa maġika kienet tassew reali, jiena u Lopsi spiċċaw ġa post sabiħ. Lopsi qabżet minn ġal basket. Hawn fejn spiċċajna? Staqsit imħasba. Hawn, il-Ghana, qalet tifla li kienet iddoq il-ġembe fil-viċin. Il-Ghana huwa post fl-Afrika. Tassew kienet taħdem il-mappa tan-nanna. Jiena bina, noqgħod hawn. Jiena u din hija Lopsi. Aħna minn Malta. Kemm għandi vjaġġ? Bdiet taħseb Lopsi. Dak il-vjaġġ maġiku kien qabbada ħafna għaġġ. Lopsi bdiet taqra minn fejn se ssib naqr ilma. Lopsi bdiet tħuf u tfittex forsi ssib xi funtana jew xi vit. Xejn, ma kien hemm xejn. Lanqas forsi xi fliexkun ilma. Lopsi ma kienx tħobb tuża l-fliexken tal-plastik għax dawk iħammġu l-ambjent. Imma din id-darba kienet mejta bil-għaġġ. Fl-aħħar iddeċidiet li tistaqsi lil-labina. Bdiet tisti għax kienu għadhom jaslu. Għamlet il-kuraġġ u staqsieta. Abina, jekk jogħġbok m'għandekx naqra l-malija hux. Il-vjaġġ qabbadni l-għaġġ. Jien u oħti konna sejrin inġibu l-ilma. Jekk tridu, ejjew magħna, qaltilha Bina. Għandna mixja twila, kompli Bina. Però jekk ma mmorrux issa, ma jkollniex ilma biex insajru, ninħaslu u nixorbu. Abina, oħta u l-ħabiba tagħhom telqu għalhom it-triq. Jiena u Lopsi bdew mexjin warajhom. It-triq kienet tassew twila. Lopsi, ta' fenka kurjuża li kienet, ridet tkun taf kollox fuq dak il-pajjiż Afrikan. Jiena u Lopsi ħadu l-opportunità sabiex jistaqsu kemm jifilħu fuq dak il-post meravigliuż. Huma skoprew affarijiet sbieħ fuq il-kente, id-drappi kolorit li kienu lebsin il-bniet u fuq l-ikel tradizzjonali tal-Ghana. Jiena kien ridet tkun taf fuq l-instrument ġembe, it-tambur li kienet iddoqqa Bina. Lopsi rat mara sajjar il-plejntejn u ridet tkun taf x'inhi. Kente, drappi kolorit li jilbsu l-Ganjani. Ġembe, strument mużikali, qisu tambur. Plantain, tip ta' banana differenti mill-li nafu aħna. Hija inqas ħelwa mill-banana normali. Tittiekel imsajra u għandha l-qoxra iktar qiebsa. Twila triq, jiena jgħid, u għandha ħafna għaġġ, bdiet teqret Lopsi. Jien ukoll, ħanzi aħna mhux qed inġorru dawk il-ġarar u l-bramel fuq rasna, għax kieku ma nasal żgur. Weġbita jiena.
Fl-aħħar waslu ħdejx mara kbira. Hemmhekk raw ħafna nisa u bniet bħalhom. Min kien qed jixrob, min kien qed jaħsel il-ħwejjeġ u elf ħaġa oħra. Qabina u oħta tbaxxew u bdew jixorbu. X'inratek Lopsi marret tiġri ħdejhom. Daħlet rasa ġar ilma u bdiet tixrob kemm tifla. Lopsi! Lopsi! Pesbset jiena. Dak l-ilma mhux tajjeb għax-xorb ieqaf. Ta' misteru għalfej qaltilek. Xkurzit għandi qisu l-misteru tal-istatwa tagħna min jaf il-min jiġbaħ. Min jaf il-min immissa ma stax nkun. Ħandu, ara ħandu. Għal darboħ nista' nkompli darboħra. Lek tipiħu.